Nkomplu eżies bit-talba tal-kwindiċina. Illum ninsabu fil-5 jum. Sejrin nirriflettu fuq Marija fid-dolur. Kif tafu dan it-talb huwa mibni kemm tal-Knisja tagħna, ġifieri il-Punent, u kemm mill-Knisja tal-Orjent, il-Knisja tal-Lvant. B'hekk din il-festa Marjana, kif kien iħobb jgħid il-Qaddies Papa San Giovanni Pawlu it-Tieni, qegħdin nieħdu n-nifs biż-żewġ pulmuni. Għaliex iż-żewġ knejjes qegħdin infaħru lil Alla permezz ta' Omna Marija bl-istess talb flimkien. Għalhekk inqumu bil-wifqa biex nagħtu bidu għal din it-talba qasira. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-paċi ta' Kristu l-xost rebbieħ fuq il-mewt u id-dnub, li tella fis-sema lill-Ommu il-Verġni Marija tkun magħkom il-koll. Nitolbu. U Alla feddej ta' kulħadd għamilna denji li jinqimu u niċċelebraw bi spirtu safi u ġisem meħlus mid-dnub dan il-jum kbir ta' festa tal-Om imbierka flimkien mal-qtajiet tas-sema u mal-kori tal-qaddisin u tal-Apostli. Għat-talb tagħha żomna u eħlisna minn kull ħażen tal-ġisem u tar-ruħ. O Kristu mulej u Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Il-troparju tal-lum, il-kelma troparju tintuża fl-Orjent, fil-Knisja tal-Orjent, huma bħala antifoni ibbażati anke fuq simboli tal-Iskrittura. L-oġla mingħajr teba tilmaħ il-oġol li min jeddu huwa mdendel mal-għowda u kollha dolur id-dur u titniet. O ibni il-għażiż, għaliex dan il-poplu ludi sar ingrat u jrid ibedni minnek, o maħbub tiegħi. Mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ, imwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart, bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. Bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu refa' fuqu il-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla, miġġub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna. Hekk forsi narawha xi ħaġa stramba li l-Marija hawnhekk f'dan it-troparju tiġi jimsejħa jew aħjar raffigurata mal-oġla. Ma ninsewx li fl-Antik Testament il-Lowt mhux biss il-ħrief kienu joffru bħala sagrifiċċju. U anke meta jagħmlu festa insibu anke fl-Iskrittura l-oġol imsemmen li jaqtol il-missier għall-ibnu li ben il-ħali li jdur lura lejn daru. U dan għalhekk hawnhekk ifissrilna u jurina imbagħad il-oġol hawnhekk li jitkellem minnu dan it-troparju huwa ħatta il-Kristu, l-oġol is-sagrifikat għad-dnubiet tagħna. U b'risposta ma' dan jagħtilna il-profeta Iżajja. Għax kif rajna misħuq imwarrab mill-bnedmin,
imkisser u aħna bħal ma tajniex kasu, imżeblaħ. U din il-karba ta' Marija għadha tidwi l-lum. Għax ħafna drabi anke aħna stess, aħna li niftaħru li aħna tiegħu inżebilħuh. Biżżejjed jiġini f'moħħi nieħdu ftit l-eżempju xi ħaġa ħażina li aħna tant magħrufin għalija, il-vizzju tad-dan. Ejjew illum f'dan l-erba' nitolbu hekk il-mulej u nagħmlu anke tpattija għaż-żebblieħ tal-isem qaddis ta' Alla, għaż-żebblieħ ta' Omna Marija. Umma bil-wifqa u ngħidu flimkien: O Marija wisq grazzjuża, inti l-om l-iżjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Aħna fidili tiegħek inxandruk Om qaddisa ta' Alla, u kif huwa d-dmir tagħna insebħuk, u belt li ma titċaqlaqx, ħajt li ma jintifitx, ħarsien li ma jiġġarrafx, u ken tar-ruħ tagħna. Ħarisna minn kull periklu, lilna il-qaddejja tiegħek, Om qaddisa ta' Alla, sabiex infaħruk bħala t-tama ta' ruħna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Vittorina u Joseph Tewma. Llum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney, saċerdot li ddedika ħajtu għal qadif parroċċa, kien maqjus bħala bniedem mhux kbej ta' skola, imma madankollu bil-qdusija tiegħu, bil-penitenzi tiegħu, ikkonverta biex ngħidu hekk raħal ġdejt mhux parroċċa biss, imma
minħabba fih biss ars li kienet belt xkejkna fi Franza li ħadd ma jaf bija, tant in-nies bdiet tmur tfittxu. Saħansitra għamlu inħolqot mill-istat stess ferrovija biex twassal in-nies f'dan l-imkien għaddejs, f'dan il-knisja parroċċa li meta ddaħalu kienet mibdula fi stalla tal-annimali. U għalhekk ejjew eżies jitolbu hekk inħeġġiġkom biex illum ukoll inżommu fit-talb tagħna il-kappillani u l-arċiprieti tal-gżejjer tagħna biex ikunu dejjem mudell u gwida għal parruċċani tagħhom. Fil-waqt li nafu n-nuqqasijiet tagħna hija wħud nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' seta' u ħniena bla tarf. Inta għażilt lis-saċerdot San Ġwan Marija Vianney u żejjintu bħeġġa tal-għaġeb fil-ħidma tiegħu bħala kappillan ta' parroċċa. Għamel li bl-eżempju u t-talb tiegħu nirbħu waħwa oħra bl-imħabba ta' Kristu u li magħhom niksbu l-glorja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktib tal-profeta Ġeremija. Araw, għad jiġi żmien oraklu tal-mulej, meta jien nagħmel patt ġdid ma' dar Iżrael u dar Ġuda. Mhux bħal patt li għamilt ma' missirijiethom fi żmien meta qbadthom minn idejhom biex ħriġthom mill-art tal-Eġittu, il-patt tiegħi li huma kisru, għalkemm jien kont l-arus tagħhom, oraklu tal-mulej. Imma dan ikun il-patt li għad nagħmel ma' dar Iżrael wara dawk il-jiem, oraklu tal-mulej. Inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom u jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Ma jalmux iżjed lil xulxin u ħadd ma jgħid lil ħuh ara fil-mulej għaliex il-kol kemm huma jkunu jafuni miż-żgħir sal-kbir, oraklu tal-mulej, għax jien naħfrilhom ħżunithom u ħtijithom aktar ma niftakarhomx. Il-kelma tal-mulej. Oħloq fija qalb safja u Alla, oħloq fija qalb safja u Alla, oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Oħloq fija qalb safja u Alla. Rodli il-għena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wattaqni lil mitimbin nallem traqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Oħloq fija qalb safja u Alla. Għax lilek ma joġbokx is-sakrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sakrifiċċju tiegħi u Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina int ma twarrabix u Alla. Oħloq fija qalb safja u Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni l-knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbujiex. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew.
F'dak iż-żmien Ġesu wasal fl-inħawi ta' Ċesarea ta' Filippu u staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li jew bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi jieħu Ġwann il-Battista, oħrajn Elija, oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż Xmon Pietru u qallu: inti il-Messija bin Alla il-ħaj. Ġesu wieġbu u qallu: ħini jien Xmon bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li huwa fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq dejn il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-sitat tal-infern ma jelbujiex. Jiena natik l-infitaħ tas-saltna tas-smewwiet. Kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Imbagħad lid-dixxipli tiegħu wissihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa il-Messija. Minn dakinhar Ġesu beda juri lid-dixxipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm, isofri ħafna mix-xjuħ u l-qassisin u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu u jgħidlu: Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu dar u qal lil Pietru: itlaq minn qudiemi ya xitan, int tfixkejla għalija, għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla, imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-Vanġilu tal-lum eżies nistgħu ngħidu qisu jagħtina iż-żewġ faċċati tal-munita ta' dak li għaddi minnu Pietru, imma huma wkoll iż-żewġ faċċati tal-ħajja tagħna. Għandna l-ewwel meta Ġesu jistqarr u jistaqsihom min tgħidu li jien, Pietru jagħmel imnebbaħ bil-qawwa tal-Ispirtu għaliex huwa l-Ispirtu li qiegħed imexxih jagħmel dik l-istqarrija hekk sabiħa ta' fidi. Ħini jien. U Ġesu jieġbu, Pietru jgħidlu: inti l-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu mill-ewwel jgħidlu: ħini jient, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri. U ftit minuti wara, waqt li huma nieżlejn u waqt li Ġesu jibda jitkellem magħhom fuq id-tbatija li għandu jgħaddi minnha, Pietru jgħidlu: ma jkun għad dan. U Ġesu jagħtih risposta qawwija: warrab minn qudiemi għax int għalija tfixkil. Int qed tirraġuna issa ta' bniedem dajjef li int. Ejjew nitolbu eżies biex aħna l-mixja tagħna tal-fidi inħallu l-Ispirtu Santu imexxina jigwidana biex fil-mumenti ta' fraġilità umana insibu min jarfana, min jurina u jigwidana. Hawnhi il-figura ta' Marija. Marija hija l-gwida, il-kewba ta' filgħodu li fid-dalma tal-lejl, fid-dalma tad-dubji, fid-dlam ta' teħ il-qalb, fid-dlam tal-mart, tad-dbatija, fejn il-bniedem ma jibqax jara lil Alla preżenti. Marija turjulna u tkompli turina t-triq li twassalna l-għandu. Kristu jwaqqaf il-Knisja tiegħu bħala sinjal li jidher. Ejjew ma' qogħdin flimkien
ma dawk kollha li jemmnu fih nitolbu il-ħniena ta' Alla. Nitolbu għall-Papa sabiex imdawwal mill-Ispirtu Santu ikompli jaqdi il-Ministeru tiegħu li jmexxi l-Knisja fl-għaqda u fl-imħabba. Nitolbu għas-soċjetà ċivili sabiex ma twarrabx l-għajnuna tal-komunità Nisranija għal ġid tal-bnedmin kollha. Nitolbu għal din il-komunità sabiex kull inizjattiva li tieħu tkun dejjem għal qadi u s-servizz tal-Evanġelju. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej dbierek il-familji tagħna. Għamel li huma jikbru dejjem fl-imħabba u fir-rispett lejn xulxejn. Nitolbu fiskiet inresqu it-talb tagħna. Il-qamulej it-talbiet tal-Knisja tiegħek li qiegħda tagħmillek illum u għatija li tgħix bl-ikel tal-kelma u tal-Ewkaristija sakemm tistenniek għat-tieni miġja tiegħek int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox isma' it-talb tagħna bis-sagrifiċċju li l-poplu tiegħek ser joffrilek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney ħalli xerret fuqna id-doni tal-ħniena tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna il fuq, niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ġwan Marija Vianney, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaha fil-għerf bit-tagħlim li huwa x'għandek u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġel Qaddisin kollha intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewiet. Min jista' jitolbuh jinżel kubtej, min ma jistax jista' jibqa' bil-wifqa, imma mhux bil-qiegħda. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi
li jenata għalikom. Ekku koll wara l-ikla bħal kalċej reġa' raddi l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jeħudi nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna jitqaddis ismek, tiġi salt natek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Nobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru l-minu ħati jarina, u la ddaħalniex fit-tiġrej, izdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħixu bis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Irċivejna mulej ir-ran tal-fidwa ta' dejjem, ferħana bit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney. Għamel li din it-qarbina imqazza tkun għalina ta' għajnuna issa u għalli ġej, bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna